Fit-2017 il-PN jaqla t-tieni damdima storika elettorali. U inti tħares lej dal-partit ta' tijiet, għanna l-daw għammur meċi speċna. Tista' spiega li speċna il-ħsibijiet li kienu għaddejn minn moħħejdrin derja bejn din telfa storika sal-punt li għal-ġejt isma' jħan ikkandida ruħi. Mela, il-proċess li qed tiddeskrivi inti jiena mela ma dawn, dak ma sarx, għax ma kienx hemm choice qatt ġo moħħi jekk ma daw jibgħu l-oħrajn. Imma li ħatmexxi. Ġifieri, iċ-choice kienet jien irrid f'ħajti jew minn dejjem rid li nkun fil-politika bħala direzzjoni the chosen path. Le, dejjem kienet tinteressani l-politika, dejjem ipparteċipajt b'xi mod jew ieħor. Minn qed żgħira, l-esperjenzi tal-ħajja f'pajjiż daqshekk żgħir li kellu l-intensitajiet tiegħu tal-politika tas-70s, 80s, eċetera. Literalment issawrek anke bħala persuna sakemm ma tkunx persuna li vera bitnejjek minn kollox ma tagħtikas xejn. Mingħajr ma trid tkun qed tiġi format minn dak illi huma ċirkostanzi politiċi. U kieku ma kienetx it-tieni telfa daqshekk kbira, ma naħsibx li kienet tinteressani f'dak il-livell li literalment you give up your life or your lifestyle, għandu ma nkunx estrem, biex tipprova tagħmel l-impossibbli jew id-diffiċli ħafna. Kelli okkażjonijiet jew kont mistieden biex nipparteċipa b'mod attiv. Bħala deputat fil-politika qabel it-2013. Malkemm kelli interess, ma tantx ħassejt il-ħtieġa jew l-obbligu għax der li tajjeb kien miexi il-pajjiż. Meta tajjeb mhux perfett, tajjeb bil-ħażin, beda ma tajjeb. Fi 2013 kien hemm telfa illi għalkemm kienet elettoralment kbira, mhux se ngħid numerikament kienet predicted, imma kulħadd kienet jistennija. Wara tant żmien, 25 years neħħi dawk l-18 months. Hekk kien storikament qisu ħajġi kronoloġikali. Illi dejjaq li u nasab ħafna oħrajn, għall-inqas ħafna oħrajn li konna fien, illi bejn it-13 u mbagħad u 17 fejn naħseb kien hemm u ma ngħidux b'mod politiku da. U llum iktar kuntent ngħidu li minix qed immexxi il-partit jew minix il-kap tal-oppożizzjoni għax arġajt lura speċjat fil-private practice, eċetera, u naf li dak li qed ngħid mhux għax inkollu tisma' l-echo chamber ta' partit, imma arġajt mort lura fil-soċjetà in ġenerali u hekk hi s-sensazzjoni. Naħseb the unprecedented corruption illi kien hemm f'pajjiżna bejn it-13 u 17 was literally abyss. U ma ħsibx jienu ħafna oħrajn illi ħajrbaħ il-Partit Nazzjonalista, ma qatt ma bsart illi ħajjitlef biktar. Anka minkejja da kollu. U konna nitkellmu ħbieb klijenti tiegħi li klijenti ħbieb u fil-ċrieki li kont nifrekwenta, we have to do something. Għalfej taħseb li xorta minkejja daw id-dnubiet kollha din il-korruzzjoni kollha dan is-serq kollu xorta, fit-2017 kulħadd kien jaħseb jiġri. Ma naħsibx li kien hemm oġġett wieħed li wassal għal dik. U għan naħseb kien hemm attraction to attraction tal-ewwel rebħa li baqgħet tiġi reinforced jew msaħħa għat-tieni waħda. Ma kienx hemm għada finanzjarja li kienet ħażina. Anzi, naħseb pjuttost in-nies kienu jħossu li mixin lej orizzonti. Issa jekk dik imbagħad il-qagħda finanzjarja kienet dik li il-prezz tagħha qed inħallsuh illum u baqalna xi nħallsuh, dakinhar ma kienitx hekk il-viżibilità. Inti jekk taħseb ġifieri is-somma li tagħmel inti li dak iż-żmien il-fatt li konna tinħossu li Malta issa ġejja rebbija finanzjarja ġdida, Muscat kellu ħafna din il-massima li jien nagħmel kulħadd sinjur żgħir. U speċjal kien hemm ħafna nies li hemmnuha konna niltaqa' ma' ħafna nies li u kien hemm min verament sar sinjur żgħir.
Ġifieri inti taħseb li b'xi mod dak iċ-ċekk qed naqtaw illum dak il-kont. Mhux illum qed naħseb hekk. Mill-ewwel taħdidiet jew speeches tiegħi pubbliċi konna ngħidlek. Ejja nippjaraw fit-tul. Ma nafx tiftakarx ma a constant sort of phraseology li kont nuża, il-gvern mhux qed jippjana fit-tul. Kont ngħid kontinwament illi l-għażla ta' tkabbir tal-ekonomija permezz ta' għażla ta' tkattir tal-popolazzjoni fl-iktar pajjiż densely populated fl-Ewropa mhux fid-dinja, bl-ebda raġuni ma jagħmel sens. Numri, ftit numri. Finland 19 people per square kilometer. 19. L-Olanda, it-tieni l-iktar densely populated, 400 u xi ħaġa. Malta 1400. Get the drift, mhux? Yes. Inġifieri fl-iktar pajjiż fejn qed nipprovaw inqedu koxxa ma koxxa din il-popolazzjoni kollha, f'10 snin il-gvern bażla, not by natural migration, jew għax kulħadd bħali fett illu jibda jagħmel ħafna tfal. Importa 100,000 persuna. 100,000. Klajt Karwana kien joqgħod jiftaħ jgħid 10,000 fis-sena mhux biżejjed. Kien dak iż-żmien kien tal-Jobs Plus. Tal-Jobs Plus, yes. Illum issa xurilu ammetta rara daw lissa u qed jgħid wasn't a good idea. Ma kif jista' jkun? Kif jista' jkun meta inti għandek l-ikbar problema li huwa territorju l-art li m'għandekx, illi biex tikkreja l-ġid, iżid il-GDP, ikollok lista bene iktar tikkrejah permezz tal-konsumizmu billi ġib balla iktar nies. Doesn't make sense. Xi problemi tara fil-żieda volontarja tal-popolazzjoni, fis-sens jiena mmur lejn il-Ħamrun, jiena mmur lejn il-Marsa, jiena mmur lejn Buġibba, jiena mmur lejn San Pawl il-Baħar u nara li hemm problemi kbar ta' infrastruttura. Ma mhux hemmhekk biss ta' semmilek x'imkien ieħor. Taslima. Taslima max-xatt is-sistema kollha ta' komunikattiva taħt l-art komunikazzjoni ta' dranaġġ, servizzi, eċetera, li jekk inti kellek Franz sħiħ kemm ittikajnejk sewa magħmula għal djar b'żewġ solari u issa fuq kull dar ta' żewġ solari hemm xi 16, 18, 24 flet. Dik problema li Minn fejn ħaddi. Ila ġejja. Jekk il-problema. Ma tantx nara daqshekk marbuta mal-immigrazzjoni ma' żieda tal-popolazzjoni. Mhux immigrazzjoni, żieda tal-popolazzjoni. Ma n-nies li qed nimpurtaw mhux qed imorru joqogħdu ta' road. Le. Jien aktar li tinkwitani il-problemi. Tagħmel żewġ, ma kontx qed nirreferi għal dik il-problema, dik hija problema oħra. Hemm il-problema numerika tal-kwantità tan-nies. U x'qegħdin iż-żejtun ma rsax lok. Ġifieri fuq livell iktar elementali qed tgħid l-infrastruttura. Il-mudell ekonomiku. Mela. Morċem kien ma jħolb moħħi. Jekk aħna kellna 450,000 ruħ, illum għandna 550,000 ruħ sewwa, 100,000. Bnejna skejjel għal 100,000 popolazzjoni iktar. Fejna? Musa ngħidlek għalissa xatt li ħassaqsina wara. Bnejnix sptarijiet għal 100,000 iktar, dik s-sambat nitkellmu. Ma l-infrastruttura bażika s-servizzi lil maddaw l-drenaġġ ma bnejnihomx għal tant nies iktar. Per eżempju, minn barra dawk tiżid ukoll inti l-mudell ekonomiku li kellu x'aqsam ma' dak li huwa t-turiżmu. Mela aħna kellna l-ewwel it-target ta' miljun il-ħaqnieh. U nofs 2-3 iktar turisti imma ta' kwalità inferjuri. Mela jekk inti tagħmel somma matematika sempliċi. X'tippreferi? Ikollok 3 miljun turist. Għandik il-numri sempliċi ħalli jifhimna kulħadd sewwa u jħallilek 10 euro. Kull wieħed. Mela 30 miljun fis-sena. Jew ikollok biljun illi ħallilek 100 fis-sena. 100 miljun. Għamillek impatt fuq l-infrastruttura. Inqas, ħammeġ, inqas ikkonsma, inqas imma il-value added, il-valur miżju ta' dak li ħalla warajh, wara il-miġġa u l-btala tiegħu l-vista f'Malta, kienet l darbit iktar. Għalfej taħseb li għażilna li immorru għal mela, badna pjuttost żewġ truf
Ma Tinteressani. tinteressani. Ħanalqu l-ewwel argument. Alright, ma mbagħad Il-modell nixtieq nistaqsik ekonomiku mażul tal-Labor Sewa. illi nżidu l-attività ekonomika billi nżidu l-popolazzjoni. Ma taħdimx. Mela, tlaqna?